Il-5 stazzjonijiet tal-protezzjoni ċivili mifruxa f'Malta u Għawdex se jibda jkollhom iktar uffiċjali tal-assa matul il-lejl, dan wara l-ħatrit ta' 7 station officers ġodda biex issa mhux se jibqa' jkun hemm biss massimu ta' 2 uffiċjali wara li jidlam. Kevin Patch, wieħed mis-7 station officers ġodda, stqar li żieda tal-uffiċjali matul il-lejl kienet ilha meħtieġa. Ifhem, matul il-ġurnata kif qed ngħidu hemm kien hawn station officers, biss imbagħad anke meta jiġi flaxija, anke l-mod peress li ma kienx hawn station officers biżżejjed, kien jien ħassen nuqqas li pereżempju kien ikollok inti uffiċjali li jdu jlaħqu pereżempju nofs Malta weħdhom u ġieli anke Malta kollha. U bis-saħħa bis-saħħa ta' dan l-ingaġġ li żdidna seba' oħra, il-pajjiż ħajkun iżjed effiċjenti, ħanajtek ħankunu iżjed effiċjenti lejn iċ-ċittadin. Spjega kif biex waslu hawn għaddew minn taħriġ li laqat bosta aspetti li għajnuh ikun iżjed preparat għal kull eventwalità. Dan it-taħriġ fil-fema tiegħi kien importanti ħafna u kien neċessarju għaliex bih dorna daqsxejn ma' kull qasam tad-dipartiment fejn qabel konna nkunu konċentrati fuq tasks speċifiċi. Issa bis-saħħa ta' dan il-kors aħna ħadna daqsxejn idea u lħaqna daqsxejn l-ambitu ta' diversi setturi fil-qasam tad-dipartiment. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela qal li t-tisħiħ ta' riżorsa umana f'dan id-dipartiment se tkompli fi żmien li ġej bi standby officers assenjati ma' kull stazzjon tul il-lejl. Tenna li dan huwa parti minn impenn li jsaħħaħ il-middle management, il-qasam fejn il-ħaddim ikun bejn xogħol amministrattiv u dak prattiku. Barra minn hekk dil-akkademja tassigura li jkun hemm taħriġ b'mod kontinwu u taħriġ li jkun akkreditatu. Allura bħala umbrella organization li tiġbor l-erba' korpi tixfrati flimkien trid tassigura dan kollu. Allura bħala Ministeru qed nagħtu importanza kbira lit-taħriġ biex is-servizzi li nataw mill-korpi dixxiplinati tagħna dejjem ikunu aħjar li finalment għandhom iwasslu biex il-pajjiż u ċ-ċittadini tagħna jingħataw servizz aħjar. Kevin Patch ħares il-qudiem biex jibda din l-esperjenza ġdida u jara li ċ-ċittadin ikun iżjed protett anke fil-ħin meta jkun qed jiddeverti jew jistrieħ. Ħankunu qegħdin nimmenjaw iżjed ħinijiet twal flaxija FM aħna mdorrijin għaliex aħna qabel bdejna naħdmu dax-xogħol konna naħdmu bl-24, issa x-xift ħajinbidel jiġifieri mhux ħajkun hemm xi varjazzjoni kbira bħala sigħat, imma fl-ambitu taċ-ċittadini huwa differenza se tinħass żgur.